Il-liġi tal-kirjiet residenzjali privati ta' wara l-1995 daħlet fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar tal-2020 sabiex tindirizza l-anomaliji fis-suq tal-kera filwaqt li tipproteġġi kemm l-istiet kif ukoll l-inkwilin. Fit-tweġiba għall-mistoqsija li saritlu fil-Parlament, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodri Galdes, ħabbar li l-att ta' kuntratti residenzjali privati li ġew irreġistrati jammontaw għal 86,350. Minn dawn ftit aktar minn 10,500 kellhom terminu ta' 6 xhur, aktar minn 37,700 kellhom terminu ta' sena u aktar minn 38,100 kellhom terminu ta' aktar minn sena. Il-Ministru Galdes osserva li l-kuntratti qed isiru għal żmien itwal filwaqt li qed jingħataw bosta inċentivi biex jassiguraw aktar stabilità. Isiru għal perjodu ta' sena fejn qabel anke kienu jkun ta' inqas iż-żmien jiġifieri l-istabilità qed titwal. Bil-banda l-oħra wkoll tajna inċentivi għal min irid jidħol anke f'kirja li tkun iktar għal tul ta' żmien. Hemmhekk hemm inċentivi fiskali, hemm inċentivi ta' taxxa fejn jagħtu kemm lis-sit u anke l-inkwilin ċertu vantaġġi għal ikun hemm iktar stabilità fil-kirja innifisha. U għażiet jgħid li fil-jiem li ġejjin se jitħabbru aktar miżuri brabta mas-suq tal-kirjiet residenzjali sabiex ikomplu jgħinu lill-familji.